Wara daqqa ta' ħarta li ħadet l-industrija tal-mużika s-sena l-oħra, is-sena 2021 ridet patti nuqqas illi soffrittu lis-sena meta faqqet il-pandemija. Din is-sena rat ir-ritorn ta' diversi ikoni kbar fil-waqt li feġġew artisti żgħażagħ ġodda. Fil-kumpless One iltqajna ma' DJs popolari fuq One Radio, Joe Tanti u John Bandi, illi qasmu magħna l-ħsibijiet tagħhom dwar din is-sena mużikali. Fil-mużika pop kien hemm Ed Sheeran, kien hemm Bruno Mars, kien hemm Olivia Rodriguez, kien hemm Ariana Grande. Daw kollha kienu hemm. Kien hemm ritorni, kien hemm Bieber, ritorna bi kbir. Kien hemm Elton John ma' Dua Lipa. Il-mix Dua Lipa dejjem hemm baqgħet, il-Adele #1, best selling din is-sena. Wieħed ma jistax ma jsemmix ukoll lill-artista Taylor Swift li tinsab fil-proċess li terġa' tirrekordja l-mużika kollha tagħha minħabba kwistjoni qalila li kellha meta l-produttur Scooter Braun xtara il-mużika ta' Swift. Minkejja dawn il-mużiċisti ta' fama mondjali u ta' ċertu esperjenza, għal Tanti u Bandi kien hemm grupp Taljan li għal kollox biddel ix-xena mużikali għal din is-sena. Kien hemm rivelazzjoni kbira din is-sena li għamlet kif tista' tabbatajna, għamlet ħaġa tat xaġa differenti lid-dinja. Kienu Maneskin, Italjani li marru Eurovision u dawn minn dakinhar l-hemm faqgħu kull fil-fatt bħalissa mifqu għajnuha bil-kunċerti u bit-tours li qed jagħmlu madwar id-dinja kollha. Ma' Rolling qed jitturjaw ma' Rolling Stone. Maġina. Huma nnotaw li anke f'pajjiżna l-artisti Maltin irrankaw u ġew ispirati biex joħorġu mużika ġdida. Kien hemm anke Malta, affarijiet ġodda Malta, kellek l-album ġdid ta' Travelers, Red Electric. Malta kien hemm Matthew James u Kirsten Graham ukoll b'diski ġodda. Meta mistoqsija x'inhi l-aqwa kanzunetta li semgħu din is-sena, Bandi u Tanti ma ħasbux wisq qabel qalulna Zitti e Buoni. Jiena nibqa' ngħid Maneskin. Anki jien. Maneskin, nibqa' ngħid Maneskin. Ta' min wieħed jinnota wkoll il-fenomenu li hija l-app TikTok li kważi qed tagħti kejl ta' kemm ser tkun popolari kanzunetta fix-xena mużikali. Fost l-artisti li sabu xortihom fuq TikTok insibu lil Bella Poarch fil-waqt li tat spinta lil karriera ta' artisti bħal Lil Nas X u Doja Cat.